Fl-aħħar jiem, numru ta' dilettanti nġabru f'komunità waħda biex jipprattikaw u jipparteċipaw fil-Kampjonat Nazzjonali tal-Karting. L-ewwel kampjonat tat-tip tiegħu organizzat b'mod konġunt bejn Karting Club Malta, Island Karting Club u l-Federazzjoni Maltija tal-Motorsport. Dan il-kampjonat li qed isir fit-trakka tal-go-karts f'Alfar u mqassam fuq 5 rounds, b'dak tal-ħadd kien it-tielet wieħed. Kampjonat li qajjem bosta interess fost id-dilettanti tal-karting fejn smat li 150 żagħżugħ u żagħżugħa qed jipparteċipaw f'dan l-isport. Iżda mhux biss, dan iqajjem interess fost dilettanti ta' kull età, tant li wieħed mill-iżgħar parteċipanti għandu 6 snin. Sport li ju ta' soddisfazzjon għall-familja kollha filwaqt li qed ikun innotat li aktar ma jmur aktar qed jikber f'pajjiżna. Fost dawk li żar it-trakka kien il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech li spjega xi jfisser għalih dan l-isport. Din hija komunità sportiva, ħafna dilettanti, però li qegħdin jagħmlu u qegħdin jittekljaw u jippratikaw dan l-isport b'mod illi mhuwiex dilettantesk għaliex qegħdin verament itellaw anke l-standard. Però qed nieħu pjaċir rajt anke familji hawnhekk, tfal u żgħażagħ u anke adulti li flimkien qegħdin jagħmlu u jipprattikaw dan l-isport b'interess kbir. Bernard Grech ħeġġeġ lill-Gvern biex jieħu l-proposti u jwettaqhom għal ġid tal-isport. Aħna tkellimna dwar it-trakka għal motorsport f'Malta l-emnu illi rridu naħdmu fuqha u aħna wkoll identifikajna li din trid issir f'pajjiżna anke kif ħanamluha. U ħadna pjaċiri li anke l-Gvern f'daħħar ġranet qed jgħidilna li anke hu irid minkejja l-weda li kien għamel l-sallu ma wettaqx li qed jgħid li se jipprova wkoll jaħdem f'dik id-direzzjoni li qed jgħid il-pjanijiet huma fi stadju avanzat, hekk irridu illi din issir. Però rridu wkoll inkomplu ninvestu f'dawn l-oqsma kollha. U kien akkumpanjat mill-kelliem tal-Partit Nazzjonalista tal-Isport Clyde Pooley, il-President tal-MZPN u kandidat tal-elezzjoni ġenerali li ġejja Joseph Grech u l-kandidat Clifford Zara Fenech.